Ungeriż ta' 43 sena jinsab fil-periklu tal-mewt wara l-iskidja bil-motur fi triq il-Kosta. L-inċident seħħ l-ħabta tal-11 tal-ħadd filgħodu meta xi raġuni ir-raġel skidja bil-motur tat-tip Suzuki Hayabusa li kien qed isuq. Fuq il-post issejħet ambulanza sabiex tieħu lis-sewwieq l-isptar Mater Dei għall-kura fejn aktar tard ġie ċertifikat jinsab fil-periklu tal-mewt. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Audrey Demicoli li ħatret inkjesta fil-waqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Żewġ vetturi tal-għamla Mercedes-Benz u Citroën C3 inħakmu min-nar għal ħabta ta' 3:30 ta' filgħodu fi triq San Domingo l-Belt. Jidher li n-nirien infirxu ma' blokka ta' appartamenti fi triq San Domingo l-Belt bil-konsegwenza li kellhom jiġu evakwati xi residenti. Brabta ma' dan il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Viktor Għaxa li ħatar bosta esperti biex jgħinuh. Rumen ta' 42 sena li joqgħod taslima indarab ħafif wara ħabta bejn żewġ karozzi f'taslima s-sibt filgħaxija. L-inċident seħħ l-ħabta ta' 9:15 filgħaxija fi triq De Piro taslima meta l-Hyundai i10 li kien qed isuq ir-Rumen ħabtet ma' Peugeot li kienet qed tinstaq minn Taljan ta' 21 sena u li jgħix Marsa Scala. Mal-ħabta l-karozza tar-Rumen baqgħet dieħla f'karozza tal-għamla BMW 316 li kienet ipparkjata. Ir-Rumen ittieħed l-isptar għal-aktar kura fejn aktar tard ġie ċertifikat qed isofri minn ġrieħ ħfief. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.